żmien li huwa marbut mal-bajt taċ-ċikkolata u festa ta' ħelu speċjalment mat-tfal. Iżda l-oħrajn inqas ix-xurtjati, dan iż-żmien huwa test importanti fuq ħajjithom. Is-sibt filgħodu l-Fondazzjoni Daqqatit flimkien mal-membru parlamentari tal-Gvern Deo De Battista żaru ferħu l-tfal li bħalissa tieħdu l-kura fl-isptar Mater Dei. Għalkemm uġu għajnhom ċaħdin minn ħajja indipendenti, xorta waħda jirnexxilhom juru dik id-bissima innoċenti. Mela, x'ismek inti kemm għandek? Poleric, għandi 10 years. U it-tfal tal-iskola x'tixtieq tgħidilhom bħalissa f'da żmien tal-Easter? Happy Easter regaw il-vaganzi. X'ismek inti? Xezien. Kemm għandek? 6. U għad jieħu gost hawnhekk hekk li qiegħda jieħdu ħsiebek ħafna. Aha. U issa għall-Easter x'ha tagħmel sabiħ? Craft. X'ha tagħmel? Craft. ċokolata tħobb inti? U min tixtieq tgħid li tħobb l-iktar? Mami. Il-Fondazzjoni Daqqatit kienet imwaffqa minn Charles Saliba. Għaliex, għax jiena 15-il sena ilu marad li t-tifel jiena stess u tlabt il-mulej li jekk it-tifel jgħix u jaġiġi fidejna jien ħanamel dak li għandu nagħmel. U għamilt li niftaħt din il-fondazzjoni 6 snin ilu. Intant it-tfal ġeluk ta' prezz aktar il-ħajja anke f'dawk l-aktar mumenti diffiċli. U n-nurses xi tridu tgħidulhom hekk ta' dak kollu li jagħmlu magħhom?